Bosta plejers u dilettanti tal-futbol Malti jinsabu nkorrelati wara l-flaqa tal-Standing Committee tal-Klabs tal-Premier. Il-maġġoranza assoluta tar-rappreżentanti tal-Klabs tal-Premier ivvutaw favur li mill-istaġun li ġej ikunu jistgħu jużaw 11 barrani minn total ta' 18 plejer. Dan il-vot wassal għal reazzjoni ta' bosta fosthom tal-goalkeeper Omar Borċ li ilu jilab fil-kampjonat Malti għal dawn l-aħħar 20 sena. Sostna li deċiżjoni bħal din tista' ġġib fix-xejn il-ħolma ta' plejers żgħar biex jilabu fl-ogħla livelli tal-futbol Malti. Għedin noqtlu l-ħolma ta' zazax tagħna ta' tfal, tal-ġenituri, l-istess ħolma li kellna aħna, li xi darba nilagħbu ta' għali, xi darba tilgħab fil-ħaxix. Is-Sur Borċ stqar li minkejja hemm opportunità żgħira ta' plejers Maltin li l-ħiliet tagħhom jiggarantulhom post fil-Premier. Iħoss li m'għadix biss kompetizzjoni ta' ħiliet iżda waħda ta' kemm se tlaħħaq in-nefqa biex il-klabb iżomm plejer irreġistrat taħt ismu. Jiena x-xenarju l-lum il-ġurnata mhuwiex bil-fors minn huwa laqwa, llum il-barranin qed jiġu llum. Ikolli ngħid li mhumiex tal-livell li kellna 5, 6, 7 snin ilu u 20 sena ilu. Nkunu plejers ġejjin minn klabs oħra barra mill-Ewropa, ġol-Ewropa, li jkun wasal fl-aħħar ta' transfer market, jgħidu jsibuhom timijiet biex ma jitilfuhomx u jissustanzjawhom ukoll billi jiffinanzjawhom. Allura l-klabb jisu ma jtaħallas xejn. Stqar li b'differenza mill-plejers barranin li jaraw minn Malta biss opportunità finanzjarja, il-plejers Maltin li trawmu sa minn xkunitom biex jilabu biqlubija għat-timijiet Maltin dejjem baqgħu jżommu għall-qalbu mill-klabs tagħhom anke fl-iżjed momenti diffiċli. Ma jagħmilx sens, veri il-problemi li tisma' l-klabs kif jaffaċċjaw bil-barranin, veri tal-lodgings, transport, pagi, mal-Maltin saferna fien dejjem b'xi mod jew ieħor il-klabb waslu. Jiġifieri dak kull klabb li kellu problema finanzjarja dejjem irnexxielu jpoġġi bil-qiegħda mal-Maltin, poġġi bil-qiegħda, rranġaw l-affarijiet, ħaġit ta' klabb biex jibqa' dej biex jibqgħu jilagħbu, għax aħna l-aħħar il-klabb huwa importanti għall-plejer, però importanti wkoll nifhmu li l-klabb mingħajr il-plejers mhux. Min-naħa l-oħra, uffiċjal tal-klabb li vvota favur din il-proposta stqar li din saret wara li l-klabs ma kinux qed isibu biżżejjed talent Malti. Għalli dan wassal biex il-plejer stabbilit beda jolli u jirrikatta lill-klabb speċjalment tal-Premier. Waqt li rrakkonta li din id-deċiżjoni tista' twassal biex it-tfal tan-nurseries jitilfu ċans li jilabu fil-Premier. Għalli l-influss tal-plejers barranin jista' jfisser stabilizzazzjoni tal-pagi tal-plejers. Minkejja kollox sostna li fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjoni qatt irid joħodha l-Kunsill tal-MFA u fi kliemu mhux faċli li tgħaddi għax l-interessi tal-MFA u tal-klabs mhumiex l-istess.